Bil-kandidati nazzjonalisti warajh il-Prim Ministru kap nazzjonalista tal-ewwel reazzjoni tiegħu għar-riżultat tal-elezzjonijiet lokali f'konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali. Filwaqt li qal f'din l-elezzjoni il-Partit Nazzjonalista naqqas iktar minn 11,000 vot, il-Prim Ministru żied illi huwa kien ipprepara għal dan ir-riżultat bid-diskors illi jagħmel fil-Kunsill Ġenerali. Id-diskors tiegħi dakinhar kien maħsub apposta biex kulħadd ikun ippreparat għall-eżitu li kellna b'riżultat tal-bira. Ikkonfrontat bil-fatt li f'Jannar il-Gvern immexxi minnu tilef il-maġġoranza fil-Parlament u issa reġa' ma rnexxilux jikseb l-appoġġ tal-maġġoranza tal-eletturi f'nofs Malta u Għawdex huwa wieġeb hekk. Taħtek ġifieri il-Partit Nazzjonalista tilef il-maġġoranza fil-Parlament kif ukoll il-maġġoranza f'nofs Malta. X'tirrispondi għal dan? Taħt il-Partit Nazzjonalista rebaħ l-elezzjoni ġenerali. Lawrence Gonzi saħaq li mhux vera li l-Gvern imexxi minnu tilef il-maġġoranza fil-Parlament. Fl-istess ħin iżda l-Prim Ministru qiegħed jevita li jieħu l-voti fil-Parlament u qed jinsisti li dan ma jitlaqqax ħlif meta d-deputati kollha tiegħu ikunu Malta. Il-maġġoranza għall-Partit Nazzjonalista żamma, kieku ma żammiex, kieku tilef il-maġġoranza b'fiduċja fil-Gvern, kieku il-Partit Nazzjonalista qiegħed fl-Oppożizzjoni bħalissa. Minkejja li fl-aħħar ġimgħat il-Prim Ministru personalment mexxa kampanja qawwija ħafna biex il-Partit Nazzjonalista jikseb il-maġġoranza tal-voti fil-Mosta, matul il-konferenza tal-aħbarijiet Lawrence Gonzi m'għamel l-ebda referenza għal din il-lokalità. F'din il-lokalità il-Partit Laburista ġab il-maġġoranza relattiva tal-voti. Il-Prim Ministru interpreta r-riżultat fuq bażi nazzjonali bħala wieħed li juri li l-poplu xeba mill-arroganza. Mistoqsi dwar ir-riżultati fil-lokalitajiet ta' San Pawl il-Baħar, Ħalsafi u l-Qala, Lawrence Gonzi qal li hemm ħafna raġunijiet għal dawn ir-riżultati. Qal li fost l-oħrajn ħafna elettori ma ħarġux jivvutaw. Fil-konferenza tal-aħbarijiet Lawrence Gonzi kien mistoqsi għaliex ma waqqafx lil Julian Gallia milli jikkontesta mal-Partit Nazzjonalista fuq Taslima. Bil-Prim Ministru jgħid illi ma kienitx ir-responsabilità tiegħu li jwaqqaf lil dan il-kandidat nazzjonalista li ddikjara li għandu fobja għal dawk li appoġġjaw il-Partit Laburista. Ftit tal-ħin wara li ntemmet il-konferenza tal-aħbarijiet sar magħruf li Julian Gallia kien elett f'isem il-Partit Nazzjonalista fuq Taslima.